Waqt li ħeġġeġ lill-Union Maltija tal-Għalliema l-MUT biex tinforma lill-edukaturi b'mod fattwali dwar dak li qed jiġi propost min-naħa tal-Gvern, inkluż il-proposti finanzjarji b'saħħithom li hemm, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima tenna ma' tal-istazzjon li l-pakkett jinkludi żieda ta' 10,000 euro għall-Għalliema li jkunu għadhom se jibdew il-karriera tagħhom. Qegħdin ngħidu li edukatur ġdid għadu jilħaq mill-università, jigradwa mill-università u jidħol fis-sistema edukattiva, dan għandu jibda bis-somma ta' 36,000 euro allura żieda ta' 10,000 euro. Il-kummenti tal-Ministru Grima waslu wara li aktar kmieni l-istess Ministeru ħareġ tqarrija fejn tenna li sibqa' dispost li jkompli jiltaqa' mal-istess union li tirrappreżenta lill-maġġoranza tal-Għalliema tant li reġa' estenda l-istedina biex issir la oħra. Din il-ġimgħa wkoll il-Union tal-Edukaturi Professjonali, il-UPE, li tirrappreżenta faxxa iżgħar ta' Għalliema esiġiet li l-Gvern għandu jippubblika il-pakkett bil-miżuri ta' titjib li qed isiru lill-Għalliema għaskonta il-Union tal-Għalliema l-MUT qed iżżomm kollox mistur anke mal-membri tagħha stess. Il-UP qalet li l-edukaturi huma inċerti dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom u dwar il-pakkett kollu tal-ftehim settorjali u għalhekk jinsabu fil-għama dwar x'negozjati qed isiru f'isimhom. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni sostna kif il-Gvern dejjem qal li hu kommess li jagħti żidiet b'saħħithom u sostenibbli l-edukaturi b'rikonoxximent għall-professjoni u x-xogħol importanti li jwettqu. Il-Ministru Clifton Grima sostna li hu propost li l-edukaturi jingħataw żieda mingħajr ma jaħdmu sigħat żejda. L-ebda edukatur ma ħajjiġi propju imġiel jew inkella mitlub jagħmel sigħat addizzjonali għal dak li qiegħed jagħmel illum. Il-Ministru saq li l-Għalliema tal-kindergarten u anke l-LSEs se jingħataw iż-żieda waqt li se jingħata wkoll allowance ġdid. Illi għall-ewwel darba il-kindergarten educators u LSEs illi jagħmlu 20 sena fil-klassi mal-istudenti tagħna ma' wliedna ħajkunu qegħdin jieħdu allowance propju għall-ewwel darba. Sallum il-ġurnata din l-allowance kienet riservata b'mod esklusiv għall-Għalliema. Il-Ministru Grima sostna li kien hemm laqgħat sa din il-ġimgħa stess mal-MUT u kien hemm rispett reċiproku brieda li ż-żewġ partijiet jaslu għal ftehim.